50 jum wara l-għajt il-kbir tal-qawmien mill-mewt tal-Mulej Ġesu, niċċelebraw il-miġġija tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli u d-Dixxipli miġbura fit-talb ma' Marija Om Ġesu. Ir-rakkont li għatina San Luqa fl-Atti tal-Apostli isemmi esperjenza ta' riħ qawwi li mela l-kamra ta' fuq fejn kienu d-Dixxipli u ilsna tan-nar li deru fuq kull wieħed u waħda minnhom. Issemmew ukoll ilsna oħra. Meta l-Apostlu Pietru sħabu joħorġu ixandru b'kuraġġ il-bxara tajba, daw kollha li semgħuhom jirrealizzaw li għalkemm kienu ġejjin minn pajjiżi differenti, il-koll xorta waħda setgħu jifhmu il-bxara tajba fl-ilsien tagħhom. B'hekk fajt il-50 infakru li d-don tal-Ispirtu iressaq bnedmin ta' ilsna differenti lejn xulxin huma u jitlu f'kuntatt max-xhieda ta' Ġesu u jilmħu il-qawwa tiegħu. B'hekk ukoll jitħassar l-għajb tal-firda bejn il-bnedmin li kif tallimna l-esperjenza tat-Torri ta' Babel hija frott is-supervja tal-bniedem li jrid jibni ċ-ċiviltà tiegħu mingħajr Alla u jispiċċa biex jiżra il-firda u l-vjolenza. L-Ispirtu Santu mhuwiex spiritu li jimponi l-uniformità riġida li toħnoq id-diversità. L-Ispirtu Santu huwa bħal nida qaddisa li fil-ġnien tal-ħolqien tilma fuq il-pjanti, fuq il-fjuri u fuq is-siġar differenti mingħajr ma teqret u xejjen dak kollu li Alla nnifsu ddikjara li hu tajjeb. Illum il-Knisja issejjaħ lill-Ispirtu Santu, it-tielet persuna tat-Trinità qaddisa Alla wieħed, bil-kliem meqjus Veni Creator Spiritus, ejja Spiritu ħallieq. Ejja u nissel fil-qlub tal-fidili tiegħek id-don tal-imħabba. Imħabba l-Alla, imħabba għall-bnedmin l-oħra, imħabba għall-ħolqien kollu u mħabba għalihom infushom. Fid-dawl tal-ġrajja u tal-esperjenza li qegħdin niċċelebraw illum, l-appell tagħna lil kull bniedem ta' rieda tajba huwa li nibnu flimkien soċjetà inklużiva li taraf tħaddan id-diversità bħala don kbir tal-ħallieq. Bħala komunità ta' fidi, ta' tama u ta' mħabba, aħna l-insara Kattoliċi jeħtieġ li neżaminaw dawk l-aspetti tal-prattika reliġjuża tagħna li huma ispirati mill-pika, mill-lejra, mis-sens ta' superjorità, mis-supervja, mid-disprezz tal-oħrajn, mill-preġudizzi, mill-bibeda u mill-biża'. Fejn hemm dan il-frott qares m'hemmx lid ta' Alla. Il-frott tal-Ispirtu kif jallimna l-Apostlu missierna huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa u r-rażan. Dawn il-kwalitajiet umani li huma rigal ta' Alla inislu fina sens ta' rispett lejn id-dinjità u l-integrità ta' kull bniedem li niltaqgħu miegħu. Aħna bħala komunità ta' fidi qegħdin ngħixu f'soċjetà li waqt li tapprezza l-għeruq qodma tagħha tħaddan ukoll diversità ta' kulturi, lingwi, razzezz u reliġjonijiet. Din hi opportunità tad-deheb biex nagħtu xhieda tal-imħabba li hija l-lingwa li jifhimha kulħadd. Jekk il-preġudizzi u l-mibeda iwasslu għall-esklużjoni, il-qerda u l-qtil, l-imħabba twassal għal bini mill-ġdid tal-familja tal-bnedmin. Il-bniedem maħluq biex jidħol f'relazzjoni ta' mħabba ma' Alla u mal-bnedmin huma min huma tal-liema kulur tal-ġilda huma. Din l-imħabba li hija don ta' Alla hija l-pedament ta' soċjetà inklusiva fejn il-jeddijiet fondamentali ta' kull bniedem u min huma rispettati u mħarsa.
Minflok nippuntaw subajna lejn dak u lejn l-ieħor, aħna l-insara kattoliċi rridu nibdew minna nfusna u nkomplu nibnu pontijiet li ħerġin mill-qalb tagħna jersqu u jestendu l-fuq u lil-in mill-fondoq tar-razziżmu, tal-preġudizzi u tal-biża' minn dak kollu li hu barrani, jiġifieri minn kull forma ta' xenofobija. Fl-istorja tagħna bħala poplu għaddejna minn żminijiet koroħ, meta l-ħbit frekwenti tal-barrani għalina kien ifisser jasar u ħerba. Illum sekli wara ma nistgħux nużaw l-istess atteġġjamenti difensivi. Min jiġi fostna biex ifittex ħajja aħjar mhuwiex l-għadu tagħna, iżda sieħeb fil-prosperità u l-għana kulturali tagħna. Il-barranin li hawn f'pajjiżna huma bnedmin bħalna, bl-istess dinjità umana bħal tagħna u bl-istess jeddijiet fondamentali li ngawdu aħna. Jekk il-barrani għadu ma ltaqax ma' Kristu Ġesu, x'jgħid meta jiltaqa' magħna, il-familja ta' Ġesu, u jismana nitkellmu fuq il-mulej? X'jgħid meta jara kif ngħixu l-barkiet li għallimna Ġesu stess? X'jgħid meta jara kif niċċelebraw il-fidi tagħna? U fuq kollox il-barrani li ġi fostna x'jgħid meta jara kif nittrattawh, bliema paga nħallsuh, f'liema postijiet ikollu jgħix. F'dawn l-aħħar 50 sena il-Knisja f'Malta kienet minn ta' quddiem fil-ħidma favur l-immigranti, refuġjati u ħutna l-barranin. Ta' dan nirringrazzjaw lill-Ispirtu Qaddis tal-Mulej. Kważi 2000 sena ilu, missierietna laqgħu fostna lill-Apostlu tal-Mulej, Pawlu ta' Tarsu. Il-ħakem jew il-protos tal-gżira, Publiu, mhux biss laqa' għandu għal 3 ijiem 276 ruħ, iżda ħaħsib li 3 xhur wara meta Pawlu u sħabu salpaw lejn Sirakuża fi triqthom lejn Ruma, fuq il-ġifen ikollhom dak kollu meħtieġ. Pawlu, il-ħabsi barrani li lqajna fostna, ħabbrilna lil Ġesu, fejjaq lil morda kollha tal-gżira u permezz tiegħu Alla libbes lil Malta l-om li tatna isimha bl-oħla dawl, bid-dawl ta' Kristu. Illum imislilna nagħtu xhieda ta' dan id-dawl lil ħutna l-bnedmin li jinsabu fostna u magħna. Illum nitolbu lill-Ispirtu Santu biex idawwa l-menti u l-qlub tagħna bid-dawl, bil-ħeġġa u bl-imħabba tiegħu għal kulħadd, inkluż għal barranin li jgħixu fostna. Natukom il-barka pastorali tagħna.